Ġew iffirmati żewġ ftehimiet dwar l-implementazzjoni tal-mekkaniżmi finanzjarji tan-Norveġja u taż-Żona Ekonomika Ewropea b'ammont totali ta' 10.8 miljun euro. In-Norveġja, l-Iżlanda u Liechtenstein qed jiffinanzjaw dawn il-mekkaniżmi skont obbligi ta' dawn il-pajjiżi fil-qafas ta' relazzjoni tagħhom mal-Unjoni Ewropea. Madwar 1.5 miljun euro jinħarġu minn fondi lokali biex jikkumplementaw il-finanzjament ta' 3 pajjiżi oħra. Preżenti kien hemm il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zinzo Zoppardi li qal li dawn il-ftehimiet isaħħu l-kollaborazzjoni ta' Malta ma' dawn il-pajjiżi, filwaqt li fakkar kif bejn l-2014 u l-2021 Malta kienet diġà benefikat minn madwar 8 miljun euro mill-istess mekkaniżmu. Fost l-inizjattivi mwettqa kien hemm l-ewwel Sensory Integration Clinic għal tfal b'diżabilità, l-introduzzjoni ta' screening għal kundizzjonijiet partikolari fit-trabi ta' twelid u titjib fis-sigurtà tal-prodotti tad-demm. Permezz ta' dan il-ftehim se nkunu qegħdin ninvestu aktar fondi fil-prevenzjoni mill-vjolenza domestika, se nagħtu aktar servizzi tas-saħħa, pajjiżna jkun aktar ippreparat anke f'sitwazzjonijiet diffiċli iżda fuq kollox se nkunu qegħdin ninvestu biex ikollna aktar ħarsien ta' siti kulturali u storiċi tant importanti għal pajjiżna. Il-Ministru spjega kif il-fondi se jmorru biex tissaħħaħ il-protezzjoni ċivili, ir-restawr u r-rinnovar sostenibbli ta' siti kulturali.